مدروب سلطان السما والأرض قدبم أتاني سيمو كلمنا اللوم في سكير الكلمة تكون الداو كتشيد Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Il-sejri nagħmlu l-qudiesa ta' San Efrem li kien diaknu. Dana twilet madwar 306 ġewwa it-Turkija fejn imbatta bidu għal skola teoloġika magħrufa bl-isem tal-post. Beda jgħix ħajja axxetika imma is-sokta jippridka u jikteb kontra l-erezija tal-Arju. Xerret id-devozzjoni lejn il-Madonna kien jissejjaħ l-arpa tal-Ispiritu Santu u ġie dikjarat duttur tal-Knisja fl-1920. Mit fis-sena 373. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Inti Mgħallem tajjeb tagħna mulej ħniena. Inti s-Sultan rebbieħ tagħna Kristu ħniena. Inti l-ħajja tagħna mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu il-Qudiesja b'suffraġġju tal-Mejta Rożarja Buġejja. Fit-tieba tiegħek mulej sawwa fi qlubna l-Ispiritu Santu li nebbaħ lid-Djaknu San Efrem biex jinseċ in-nijiet ta' tifħir fuq il-misteri tiegħek u jimleħ bil-qawwa biex jaqdi lilek waħdek b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Arim il-ktieb ta' Tobit. F'dak iż-żmien Anna kienet toqgħod bil-qiegħda tarrex lejn it-triq minn kienet tistenna lil bina ġej. Malli lemħitu ġej marret tgħid lil missieru, ara, ibnek ġej u miegħu hemm ir-raġel li mar miegħu. Rafel imbagħad qal lil Tobija qabel ma dan qorob lejn missieru. Naf li għajnejn missierek se jinfetħu u roklu għajnejh bil-marrara tal-ħuta u d-duwa tixrob il-bjada u din titqaxxar u missierek jieħu id-dawlu jibda jara. Anna marret tiġri u nxteħtet fuqon bina u qaltlu, fl-aħħar rajtek ibni, issa nista' immut u nfexxet tibki. Tobit qam u tfixkel f'riġlejh u ħireġ mill-bieb tal-bitħa u Tobija mar jilqgħu bil-marrara tal-ħuta fidu u nefaħ f'għajnejh u qabdu minn driju u qallu, għamel il-qalb missier, għamillu id-duwa fuq għajnejh u din bdiet taħarqu. Imbagħad bideħ it-tnejn għaxxarlu l-bjada minn truf għajnejh. Tobit inxteħet fuqhom ibnu u nfex f'bikja. Qiegħed narak ibni dawl ta' għajnejja u s-sokta jgħid, imbierek Alla, imbierek l-isem kbir tiegħu, imberkin l-anġli qaddisa tiegħu, kbir ismu fuqna, u imberkin l-anġli tiegħu għal dejjem ta' dejjem. Wara li kkastigani issa ara jien qiegħed nara lill-ibni Tobija. Tobija daħal ġewwa ferħan ibierek lill-Alla b'kemm kellu saħħa u għarraf lill-missieru Tobit li Alla kien taħ ir-riesq fit-triq. Ġabar il-flus, iżżewweġ lil Sara bint Rawel li diġà qiegħda fil-bieb ta' Ninwe u għodda waslet. Kollu ferħan Tobit ħareġ jilqa' lill-arusa ta' ibnu fil-bieb ta' Ninwe u n-nies ta' Ninwe staġbu meta rawh miexi maġġel kemm jiflaħ bla ma jżommu ħadd min idu.
Tobit stqar qudiem kulħadd li Alla ħen għalih u fetaħlu għajnejh. Imbagħad resaq lejn Sara, mart bint ibnu, berika u qalilha: Merħba bik, binti, imbierak Alla tiegħek li ġibek għandna, binti, imbierak missierek, imbierak ibni Tobija, imbierka int, binti, idħol f'darek, qawwija u sħiħa, idħol imbierka u ferħana, idħol binti. Il-kelma tal-mulej. Faħħar ruħ tiegħi il-mulej, faħħar ruħ tiegħi il-mulej, faħħar ruħ tiegħi il-mulej, infaħħar il-mulej tul ħajti kollha, nanni lill-Alla tiegħi kemm indum ħaj. Faħħar ruħ tiegħi il-mulej. Il-mulej li jżomm kelmtu għal dejjem, li jagħmel ħaq lill-maħqurin u jagħti l-ħobs lill-imġewħin, il-mulej li jeħles lill-imjasrin. Faħħar ruħ tiegħi il-mulej. Il-mulej li jiftaħ għajnejn il-omja, il-mulej li jerfa' l-milwijin, il-mulej li jħobb lill-ġusti, il-mulej li jħares lill-barranin. Faħħar ruħ tiegħi il-mulej. U li jżomm lill-iltim u lill-armla, imma lill-ħżiena jħarbtilhom traqathom, il-mulej jisaltan għal dejjem Alla tiegħek Sion minn nisel għal nisel. Faħħar ruħ tiegħi il-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Jekk xi ħadd iħobbni iħares kelmti jgħid il-mulej u missieri jħobbu u aħna niġu għandu. Alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien huwa jgħallem fit-tempju Ġesu qabad u qal: Din kif inhi li l-kittieba jgħidu li l-Messija huwa bin David. David stess imnabbaħ mal-Ispirtu Santu qal: Il-mulej qal lil sidi, oqgħod fuq l-lemin tiegħi sa ma nkun qiegħed l-edewwa tiegħek taħt riġlejk. Jekk David stess se jaħlu sidu, mela kif inhu ibnu. U dik il-kotra kbira ta' nies għadet tisimgħu bil-qalb kollha. Il-kelma tal-mulej. Mela, eżiż David li kien sultan li l-mulej Alla għażlu u dilku meta kien għadu żagħżugħ, il-mulej Ġesu lilu ried fost ħutu li s-saltna ta' David kienet waħda naturalment matula u għaw jaqqat il-ħafna tribujiet fl-imkien biex jiffurmaw saltna. Issa b'Ġerusalem bħala il-kapitali li fija xtaq ukoll jibni dar għal-mulej min nisel tiegħu skont il-weda kien għamel il-mulej Alla stess li kellu jittwielet il-Messija, is-Salvatur. Issa dawna l-profezziji kollha seħħew f'Ġesu kollha li permezz ta' Ġuseppi, ir-raġel ta' Marija li kien min nisel ta' David u wkoll daħal fil-linja ta' David kif kien imwiet sa minn ħafna żmien qabel. U allura meta jiġi l-Messija ħafna persuni li kienu qed ibatu kellhom jirċievu qawwa ġdida minn għand Ġesu. Ġifier nafu l-Vanġelu mimli bil-ħafna mirakli u bil-ħafna fejqan u ġubijiet li għamel man-nies. U allura hekk fil-fatt naqraw fil-ħajja tiegħu kemm persuni ġew imfejqa bil-qawwa li Ġesu kien juri magħhom. Frott li Alla kien iħenna lihom. U allura eżis aħna wkoll għandna bżonn nibqgħu qrib Ġesu li l-qawwa tiegħu ukoll għadha fostna għax jista' jkun forsi xi darba ngħidulu ma il-mulej li jinsieni.
Il-mulej ma jinsa lil ħadd. Il-mulej qiegħed hemmhekk biex l-ewwel qajma li ngħidu jew l-islu jew l-ewwel aħ li aħna ngħidu ikun pront biex jenna. Imma importanti ħafna li konna l-fidi. Għax jekk ma jkunniex il-fidi fih, kull ma nagħmlu ma nħossu xejn. Imma bħala insara il-Ġesu għandna nħossuh preżenti f'kull wieħed waħda minna biex jenna, jieħu ħsiebna u min jaf kemm jagħtina grazzi u min jaf kemm il-darba jiskansana minn perikli sew tar-ruħ u sew tal-ġisem. Jiġifieri Kristu għadu jagħmel leġġubijiet sal-lum. Allura x'nitolbuh lil Ġesu, mulej Ġesu, ibqa' urina li inti qrib tagħna anke fl-affarijiet l-aktar żgħar tal-ħajja ta' kuljum għandna bżonnok. Bil-wieqfa. Ir-resqu t-talb tagħna quddiem Alla sabiex narfu naraw il-preżenza tiegħu fiċ-ċirkustanzi tal-ħajja ta' kuljum waqt li aħna ngħidu mulej ismana. Għall-Knisja sagrament ta' salvazzjoni għall bnedmin kollha sabiex ma tagħlaq qatt il-bibien tagħha għad-dialogu nitolbu. Għal dawk li huma responsabbli mill-ħajja pubblika sabiex iwasslu lill-bnedmin lejn il-paċi, il-ġid u l-maturità ċivili nitolbu. Għal dawk li għaddejjin mid-dbatija biex din l-esperjenza twassalhom ħajarfu aktar lil mulej fil-ħajja tagħhom nitolbu. Għal komunità tagħna sabiex fil-għaqda tagħha mal-oħrajn tisseddaq fil-fidi u fl-imħabba nitolbu. U fl-aħħar nagħmlu it-talba personali tagħna. Mulej inti għalina misteru u ċertezza, iġbidna lejk, watina li narfu nidħlu dejjem iżjed fil-fond ta' imħabtek bi Kristu Sidna. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna il-ħobs li din nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-inbit ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li din nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna li wniedma qoddimek u għamel jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni mulej meħżuniti, widnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-missier li jista' kollox. Ikun jogħġbok Alla s-sagrifiċċju li aħna minn qalbna sirin nofrulek fit-tifkira sa nefrem biex fuq it-twissijiet tiegħu ninaqdu fit-tifħir tiegħek u nofrulek lil nfusna konna kemm aħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżgħu ħajr lil mulej Alla tagħna.
Sewwa u xieraq tas-sew mulej Mister Qaddis, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ikullhom kien roddulek ħajr bibnek l-Ażiż Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih inti għamilt kollox. Li inti battuna bħala Salvatur feddej, mamul bnidem l-Ispiritu Santu u imwilet Marja Verġni. U għatem ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu Qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ ħdej fuq is-salib biex joħolna mill-irbit tal-mewt u jrina l-qamina l-ħajja. Għalek fl-imkien mal-anġu l-qaddisin kollha, inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, smetu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola tas-smewit, mbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-ola tas-smewit. Qaddis, tassew inti mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes, għalek nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs, raddi l-ħajr, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi u Alla tiegħi, jiena nħobbok u nadrak. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġrad dil-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu biex xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi, mulej tiegħi u Alla tiegħi, jiena nħobbok u nadrak. Dan hu l-misteru tal-fidi u l-mulej huwa qam minn bejn l-imwieta xu l-mulej kull irkoppa temile kull il-sin jistqar Ġesu hu il-mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana u quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Rożarja Boġejja li jogħġbok issejħilha għandek minn din id-dinja. Għameli kif hija bil-Magħmudija mietet f'ibnek u bħal ibnek. Hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek tirxox tal-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, niftakru fl-eżistana, fil-benefatturi tagħna u f'dawk l-irwieħ li huma minsija minn nieshom.
daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzom Alla Marija, ma' San Ġusepp żewġa, ma' San Ġwan Battista, mal-Apostli, mas-Saċerdot San Ġorġ Preka, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Alla tagħna huwa missierna, Missier li jħobbna, Missier li għadirna fin-nuqqasijiet tagħna, Missier li lest li jenna. Għalhekk bil-fiduċja u bil-fidi ejjew nitolbuh bl-istess talba li għallimna huwa stess ngħidu flimkien. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, jkun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil mnoħat għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek. Inħallilkom islim natikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħajja. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan huwa Kristu, il-ħaruf talla li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tħol għal-issaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal-ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem.
Grazie Signor Allah, نحبك Signor Allah. عامل مولي كل الشرب لهدنا يكون يسوينا على خير تديم أمين. بالبيقفة نيدو رينجراتسيامنتا ورات قربين يكون امبيرك الله امبيرك لسه مقدس تيو امبيرك جيزو كريستو فيرو الله وفيرو بنيدم امبيرك لسه تا جيزو امبيرك القلب مقدسة تيو امبيرك الدم عزيز تيو امبيرك جيسو في السانتيسمو ساغرامنت الارتال امبيرك السبيرتو سانتو باراكليتو imbirka kbiro Malla Maria Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġini Uom, imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli bil-qaddesin kollha tiegħu. Nitolbuk mulej biex kif tqawwejna bi Kristu l-ħobs ħajtana, hekk ukoll tallimna bi Kristu li mgħallem tagħna, ħalli fit-tifkira sa nefrem nitalmu l-verità tiegħek u nuruha fil-għemil tagħna bl-imħabba bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Infaħru lil-Marija tal-Alla u tal-bnedmin, nannula li żbaħanja bil-fer taqlub safin, Marija Om ħanina min
من قلبنا نطلبك علمنا دايم يزيد توليدك نحبك. مروا في الباce ta' Kristu.